Jikber l-inkwiet tal-Partit Nazzjonalista f'Taslima wara li l-ġimgħa li għaddiet Pawlu Borċolivier għamel xanata f'ħanut tax-xorb ma' waħda mill-kunsillera tiegħu. Waqt din il-laqgħa s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista sforza lil waħda mill-Kunsillera Sandra Camilleri biex tiffirma mozzjoni ta' sfiduċja kontra s-Sindku Niki Dimek. Camilleri saridet titlaq mill-ħanut iżda Gianpier De Bono l-assistent ta' Pawlu Borċolivier żamma minn ida u Borċolivier qalla jew ommok jew Dimek. Il-Kunsillera Sandra Camilleri ddeskrivi dak li għamel magħha Borċolivier bħala disgustanti. Mal-Journal The Times qalet li wara dak li ġara f'Taslima hija qed tikkonsidra li tirriżenja mill-Partit Nazzjonalista. Kienet terribli, xokkanti u disgustanti, qalet il-Kunsillera tal-PN li għandha 63 sena wara l-fissijat li għaddew ġiet interrogata mill-Pulizija fil-kwartieri ġenerali tagħhom dwar il-każ ta' Niki Dimek. Twelit nazzjonalista u mmut nazzjonalista, madankollu jien mhux ser niġi medda minn ħadd, qalet Camilleri, qed naħseb biex nirreżenja ma jkun aħjar kieku jkeċċuni. Inħoss li din mhix ġusta, hija kwistjoni politika. Sandra Camilleri qed tisħaq li Niki Dimek ġie frejmjat u s-Sindku ta' Taslima huwa innoċenti. Il-Partit Nazzjonalista keċċa lil Niki Dimek mill-partit, iżda dan tal-aħħar għadu jokkupa l-kariga ta' Sindku wara li rrifjuta milli jirreżenja. Il-mozzjoni ta' sfiduċja kontra Niki Dimek li suppost kellha tiġi diskussa din il-ġimgħa issa ġiet pospost tal-Settembru wara li l-Partit Nazzjonalista m'għandux biżżejjed kunsilliera biex jassigura il-maġġoranza. Id-deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista li jipposponi l-vot ifisser li x-xogħol tal-Kunsill ser ikompli jistaġna d-detriment tar-residenti li ilhom ġimgħat sħaħ ibatu minħabba l-ġlied intern bejn il-kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista u d-Dar Ċentrali.